Il-Union tat-Tobba Maltin esprimiet dubji kbar għal kuntratt bejn il-Gvern u l-Vitals Global Healthcare dwar il-privatizzazzjoni ta' 3 sptarijiet. Dubji li waslu lill-Union biex tagħmel diversi appelli serji lill-Gvern biex iwaqqaf immedjatament il-proċess. It-tabib Martin Balzan, segretarju ġenerali tal-Union tat-Tobba, spjega li dan il-kuntratt mal-Gvern u fażul. Għawl Malti jgħid tixtri xħut fil-baħar. Il-problema f'dan il-kontratt kien li dak kellu jibni bini ta' 200 miljun. Aħna bdejna nħallsu l-kera u hemm votati dis-sena 34 miljun. Qabel ma da bena xejn ħlief xkatla il-faċċata ta' St. Luke's u għamel ħofra għawdex. Sostna li dan hu kuntratt dubjuż li qed ikollu effetti negattivi fuq in-nies. Ir-riżorsi finanzjarji huma limitati. Ġib eżempju, illum hawn ħafna mediċini li nixtiequ nagħtu lill-anzjani li peress li huma għalijin laqas il-Gvern ma jixtrihom għax jgħidilna li ma hemmx finanzi. Ħafna drabi Mater Dei jeħlu ħafna nies anzjani li ma jkollhomx post fil-ħoms jgħidulna għax m'hemmx finanzi. Mela fis-saħħa huwa importanti li l-finanzi jintużaw kullimkien sew b'effiċjenza. Il-Union tat-Tobba tappella lill-Gvern biex jagħmel is-sewwa. Aħna għamilna appell waħda lill-Ministru tas-Saħħa. La kont inti li battant l-Awditur Ġenerali biex il-deals jiġu investigati u mill-Public Accounts Committee. Issa taġġilx stenna lill-Awdituri lesti xogħlu u mbagħad ara tkomplix bl-istess deal. Il-mam għamlet appell ieħor qawwi lill-Awditur Ġenerali. Aħna nagħmlu appell lill-Awditur Ġenerali ngħidulu isma' din hija kuntratt ta' 2 biljuni. Din hija priorità għal pajjiż. Ibda minna u lestija malajr kemm jista' jkun. Tielet ħaġa l-Ministru tal-Finanzi aħna ma jidrinniex li daħaqu 34 miljun f'sena għax ma rajniex impjiegi u kapital investit ta' 34 miljun. Il-Union tat-Tobba sostniet li l-Prim Ministru għandu jieħu azzjoni. Nappellaw il-Gvern li kif għamel f'strada Zekka li kien 10 miljuni mhux 2000 miljun. Jekk għandu mod biex joħroġ minn dil li taħdem kontru l-poplu Malti, jekk għandu viji legali li joħroġ minna jużom u jerġa' jibda biex jekk issir dil oħra issir sew. Ftehim jinten li għalih il-Gvern ta' 34 miljun euro lil Vitals. Iżda dawn mamlu l-ebda immodernizzar fl-isptarijiet. Aħna kellna dubji serji u morna fejn suppost il-Parlament u l-Public Accounts Committee li jaċċetta li tmur għand l-Awditur Ġenerali. U la darba l-Awditur Ġenerali l-esti xogħlu naraw jekk daw id-dubji li qajmu ħafna nies u mhix ġustifikati. Ma fl-opinjoni tiegħek minn dak li qed tara s'issa dan dil jinten. Kieku ma kenniex dubji ma konniex nagħmlu dan u ma konniex nitkellmu b'dan mod. Quddiem din is-sitwazzjoni, il-Union tat-Tobba qed tagħti għaxartiem ċans lill-Gvern qabel tiddeċiedi x'azzjonijiet se tieħu. Anke wara li l-ftit tobba li kienu ngaġġati minn Vitals kienu ngaġġati b'mod irregolari. Dwar l-istess suġġett, numru ta' operazzjonijiet fl-isptar ta' Għawdex fl-aħħar sigħat ġew posposti mill-Vitals. Fi stqarrija, il-kumpanija Vitals qalet li dan hu dovut għal fatt li numru kbir ta' pazjenti daħlu l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex minħabba l-influenza staġjonali. Dan wassal ukoll biex żoni li jintużaw għad-daycare ġew konvertiti bis-sodot għal pazjenti. Nies li tkellmu magħna qalulna li huwa evidenti li l-VGH ma kinux preparati għall-influenza staġjonali.